Fil-każ tal-benefit fraud, kemm kien hemm nies sa issa li nqabdu li kienet jisirqu mill-benefiċċji, kemm hemm flus sa issa li huma kalkulati li ġew misruqin u kemm huwa l-kalkolu sa issa ta' flus illi intraddu lura. Fuq livell ta' investigazzjoni definitivament irid noqgħod attent kif nikkummenta biex ma nippreġudikax l-investigazzjonijiet tal-korp tal-Pulizija, però b'mod ġenerali ngħid li dan il-każ feċ meta ġi miġjuba l-attenzjoni tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru każ li der suspettuż, immedjatament mal-Segretarja Permanenti responsabbli saret taf bil-każ irreferit mill-ewwel l-allegazzjoni li l-Korp tal-Pulizija sa biex jinvestiga, imbagħad ukoll is-sistema fih dan id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali meta ġiet affaċċjata bir-regolaritajiet ukoll irreferit dan il-każ li l-Korp tal-Pulizija l-investigazzjonijiet. Fil-frattemp, illi kienet mixja l-investigazzjoni tal-Pulizija tajjeb illi ngħid ukoll illi d-dipartiment innifsu ra kif isaħħaħ is-sistemi tiegħu biex jiżgura illi dak il-każijiet mhux ġenwini li rnexxilhom jaħarbu mill-sistema ta' verifika ma jerġgħux irrepetu ruhom, jiġifieri kien hemm proċess illi kien qiegħed għaddej. Irid ngħid ukoll illi issa twaqfet inkjesta amministrattiva biex tara jekk hemm xlok illi jkun hemm aktar titjib tas-sistemi biex każijiet bħal dawn ma jerġgħux jirrepetu ruhom. Qed nitkellmu dwar sistemi illi ħadmu fis-sens illi meta ġiet irrinfaċċjata r-regolarità, il-Korp tal-Pulizija ħazzjoni u kien għalhekk ukoll l-investigazzjoni li għadha għaddejja wkoll waslet biex numru ta' persuni tresqu l-qorti, fl-istess waqt id-dipartiment ra illi fejn kien hemm każijiet ta' persuni li rċevew benefiċċju illi ma kienx dovut lilhom, jekk hux pensjoni tal-invalidità, jekk hux pensjoni dwar disabilità severa, ra illi jibda l-proċess biex jirkupra l-ammont illi huwa dovut, u nemmen li dak huwa punt importanti li l-ammont li tħallsu meta ma kienux dovuti jitħallsu lura. Bħala numru ta' persuni sallum il-ġurnata wieħed qed jara li hemm madwar 160 persuna li jista' jkun illi rċevew benefiċċju illi ma kienx dovut lilhom. Ma jidirx li jem dak il-numri li ġew imsemmijin minn min għandu interess li dan il-każ flok jara illi verament issir ġustizzja jipprova jippolitiċizzah. U jkolli nirrimarka fejn il-kap tal-Oppożizzjoni jagħmel kummenti li jiena definittivament mhux se naċċettahom illi b'xi mod implika li jiena mexxejt jew kont konxju ta' dan iċ-ċirku jew kont propju fiċ-ċentru tiegħu meta jien kont il-bniedem illi għajjimt u ressaqt il-qudiem dall-allegat abbuż quddiem l-awtoritajiet biex investigawh. Kien Bernard Grech illi għatta meta kellu regolaritajiet quddiemu għattihom kif għamlu l-predeċessuri tiegħu, jiena rejt kif verament jitmexxew sistemi ta' trasparenza f'dan il-każ. Mistoqsija mhux relatata, dal-aħħar rajna well kien hawn ħafna li Malta se tintlaqat minn maltempata kbira ma laqtitx li nlaqtet lill-Libja u rajna x'diżastru kien hemm. Fid-dawl ta' dak li seta' ġara, il-gvern qiegħed jaħseb xi pjan biex jekk għal ħar sqatt Malta tintlaqat minn diżastru naturali bħal dak ikun hemm xi forma ta' pjan biex l-effetti jiġu kemm jista' jkun mitigati. Hemm pjan biex jekk pajjiżna jintlaqat minn xi għarar ikollu l-azzjonijiet li jista' jieħu mhux hekk biss, iżda rajna wkoll li nassistu minnu fih lill-poplu Libjan meta ġiri nfaċċat b'dan il-fenomenu naturali, ġifieri tru s-CPD kif ukoll tru l-forzi armati u numru ta' tobba illi talbu li volontarjaw huma stess biex jassistu lill-poplu Libjan, immedjatament batna dajsa tal-forzi armati tagħna madwar 72 persuna illi qegħdin jagħtu l-assistenza umanitarja minn qalbi nirringrazzjhom tas-sens ta' kuraġġ li wrew li jmorru jgħinu lill-poplu ħabib ferm tagħna l-bera kell l-opportunità nitkellem ukoll mal-Prim Ministru Dbejba fuq dak li għaddej. Bħalissa ġewwa l-Libja solidarjetà sħiħa mal-poplu Libjan u kien hemmhekk f'mument fejn pajjiżna verament wera l-qalb kbira tiegħu u kemm aħna solidali ma' dak kollha li jkollhom bżonn l-għajnuna umanitarja fil-mumenti ta' bżonn. Prim Ministru, meta irriżenja Silvio Grixti, inti qatt ma spjegajt għalfej ma taħsibx li l-poplu kellu d-dritt ikun jaf għaliex. U dak iż-żmien ukoll baqa' konsulent ta' gvern. Tista' tispjega għaliex ukoll. Inti wkoll qed tinna li tiżgur li ma kien hemm l-ebda membru parlamentari ieħor involut f'dan ir-racket. Kif tista' tkun ċert għamilt xi tip ta' verifika, kien hemm xi tip ta' investigazzjoni interna fiha din l-affari? Kif ukoll fil-li jidher mixxieda issemma Sandra Kraus. Is-Sur Kraus għadu jifforma parti mill-customer care ta' Kastilja. Sur Kraus ilu żmien ma jiffurmax parti mill-customer ta' Kastilja.
jwetta il-karriga tiegħu ta' sindku tar-Rabat b'mod tajjeb ħafna u jwetta wkoll xogħol ieħor fih dan entità tal-gvern, però minn dak illi jien informa dwaru ma' hemm ebda uffiċjal preżenti jew passa ġewwa Kastilja li b'xi mod iddirieġa lil xi ħadd biex iwettaq xi regolarità. Dak li nista' ngħid huwa li din id-domanda jekk kienx hemm xi membru parlamentari illi rrefera lil xi ħadd jew ieħor għand xi ħadd li allegatament iffalsifika dokumenti tajjeb illi tagħmilha lid-deputati tal-grupp parlamentari nazzjonalista kemm dawk illi qegħdin in office illum kif ukoll dawk illi kienu fil-kariga fil-leġislatura preċedenti. Lele, jiena da parti tiegħi l-verifiki kollha li kelli nagħmel kemm dwar persuni li jaħdmu jew kienu jaħdmu ġewwa Kastilja. Kif ukoll fih dan il-grupp parlamentari għamiltom u ma jirriżulta li hemm ebda membru parlamentari li b'xi mod iddirieġa lil xi ħadd biex iwettaq xi regolarità. Jiena il-passi f'dan il-każ ħadthom minnu fih ma l-inġib imqarkas wieħed biss it-tnejn. Ġibt il-kollega tiegħek aktar qabel. Sallum jidher li hemm madwar 160 persuna li jista' jkun illi rċevew benefiċċji li ma kinux dovuti lilhom, però qed hemm investigazzjonijiet illi għadhom miftuħa, jiġifieri dak il-numru jista' jvarja, però meta kien hemm kas wieħed biss illi kien hemm suspett tar-regolarità dwaru referejtu lill-korp tal-Pulizija minnu fih tramite l-uffiċċju tiegħi. Imbagħad meta dik l-investigazzjoni ppuntat li jista' jkun kien hemm l-parteċipazzjoni, allegazzjoni naturalment ta' parteċipazzjoni ta' xi ħadd li kien jifforma mill-grupp parlamentari Laburista, ħadd id-deċiżjoni politika illi kienet meħtieġa u ġibt għal kull domanda li saret li dejjem qatt attent però illi ma nippreġudikax l-investigazzjoni tal-Pulizija u rajna li ma kienitx investigazzjoni din illi x'imkien xeħtet xi ħaġa taħt it-tapit, iżda kienet sitwat kienet investigazzjoni illi mxiet bil-mod kif kellha timxiet għandt li tresqu numru ta' persuni l-qorti wkoll u waslet biex ukoll id-dipartiment seta' jirkupra flejjes illi kienu dovuti lilu għaliex kienu dwar benefiċċji li ma kellhomx jitħallsu. Ġifieri is-sistemi tal-pajjiż anke dawk fih dan id-dipartiment tas-sigurtà soċjali ħadmu. Mbagħad ukoll inħares il-qudiem issa li l-inkjesta amministrattiva tikkonkludi r-rapport tagħha. Konna ħna stess illi mexxejna l-qudiem l-inizjattiva biex ir-rapport jiġi dibattut fil-forum parlamentari, jiġifieri nħares il-qudiem ukoll għal dak id-dibattitu u jekk ir-rapport jindika illi hemm xi titjib tas-sistema li jista' jsir naturalment aħna nkunu f'qgħada li nimplementawh. Ħassejt ma dak iż-żmien li ġiżenja sur biexti li forsi kien hemm bżonn spjegazzjoni li sa kif ngħidwa ir-riżenja membru parlamentari ġi tip ta' kontabilta li l-publiku. Jina ħad deċiżjoni immedjata illi intalbet ir-riżenja ta' Dr. Grixti u Dr. Grixti resta il-qudiem ta' ir-riżenja tiegħu. Weġib tal-kull domanda illi saret li dakjenar u naturalment ma qatlura minn ebda spiega, naturalment dejjem fil-kuntest iżda li ma nippreġudikax l-investigazzjoni tal-Pulizija li hija. Kien kruċjali li dak kollu li seta' sar ħażin f'dan il-każ ifeċ u ifeċ kien ifisser ukoll li ssir ħaq u ġustizzja biex dak illi seta' sar ħażin jissewa. Fil-fitwin ta' diskors tiegħek illum, għattena li fej blok li jisiru affarijiet aħjar lest li forsi tikkonsidrahom jew tagħmilhom. Il-bieraħ waqt din il-konferenza stess, xi attivisti u akademiċi wkoll diskutew kemm huwa diffiċli għal min qed ifittex l-ażilju u LGBTIQ jasal Malta wkoll għal fatt li Malta għadha tikkunsidra ċertu pajjiżi fejn li tkun queer jew LGBTIQ huwa kriminalizzat u jiffaċċaw sfidi kbar kif ukoll violenza u huwa ta' periklu kbir li jibqgħu f'dan il-pajjiżi. Għaliex Malta għadha tikkunsidra dawn il-pajjiżi bħala safe għan-nies LGBTIQ meta dokumentatament mhumiex? Kull pajjiż meta jiġi dikjarat jekk huwiex safe jew le l-finijiet tal-evalwazzjoni tal-applikazzjoni dwar ażil u dwar protezzjoni tiġi evalwata skont parametri li huma stretti fil-liġi u skont kriterji ta' kwalità wkoll. Aħna dejjem imxejna magħhom. Kull persuna li hija meritevoli tal-protezzjoni jew tal-ażil ġewwa pajjiżna tingħata dik il-protezzjoni u naturalment imbagħad ikollok dak il-każijiet fejn l-applikant ma jkunx meritevoli tal-protezzjoni u mbagħad hemmhekk għandek proċess fejn l-applikazzjoni tista' tiġi riġettata, fejn il-persuna jkollha wkoll aċċess biex tikkontesta dik id-deċiżjoni li tieħdet imma li nista' niżgura huwa li kull applikazzjoni tiġi proċessata fil-parametri tal-liġi u mod u b'sens ta' fairness u ġustizzja wkoll. Nista ta' pajjiżi għadha hemm kieku attendejt il-bieraħ kont tisma' stejjer. Segwit. Li ngħad
nerġa' ngħidlek illi meta pajjiż jiġi dikjarat bħala wieħed sejf, jew le dak isir fiħdan parametri li huma stabiliti. Konsidraw dawn il-ħtiġijiet imma li qed jgħidulkom l-attivisti. Dejjem aħna jekk nitkellem dwar il-mod kif il-pajjiż tagħna mill-2013 il-qudiem ħares fl-istej l-isfera tal-drittijiet umani, drittijiet fundamentali. Libertajiet ċivili u l-prinċipju tal-ugwaljanza, hemmhekk mhux ta' bxejn lillum qegħdin fl-ewwel post tal-Rainbow Index għaliex għamilna riformi kbar mill-2013 il-qudiem fejn verament il-prinċipju tal-ugwaljanza mhux biss daħħalna nieħu leġiżlajna dwaru, imma nimplementaw fil-prattika wkoll allura l-kriterji ta' dan il-gvern u l-kredenzjali tiegħu fejn jidħlu dawn il-materji hemm li huma ndiskussi mhux qed ngħid li ma fadalx iktar xi jsir, fadal iktar xi jsir, ma definittivament din għalina materja ta' prinċipju li l-ugwaljanza nibqgħu nsaħħuha. Grazzi. Sellimlek Claudio. Pajjiżna l-Forum tal-Imsieħba Soċjali ilu attiv għan-numru ta' snin. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea l-bieraħ qalet il-ġejjina tal-Ewropa se jinbina mal-imsieħba soċjali. X'inhu l-kummenti tiegħek fuq dan u anke fuq temi oħra li rmet referenza li hemm fosthom inflazzjoni u l-SMEs? Ħan ikkummenta fuq l-iktar tema illi tolqot lil pajjiżna. Semmet tal-President tal-Kummissjoni Ewropea l-kwistjoni tal-inflazzjoni. U nixtieq hemmhekk naqsam miegħek dak li jagħmel pajjiżna f'dal aħħar xhur. Anzi f'dal aħħar tista' tgħid issa kważi kważi snin għaliex qed nitkellmu tema illi bdiet terfa rasa mill-pandemija. Imbagħad meta kulħadd fehem illi se terħi faqgħet il-gwerra s-sena li għaddiet u allura l-kwistjoni tal-inflazzjoni, problemi tal-loġistika, nuqqas ta' provvista, domanda miżjuda, kompli terfa rasa aktar il-fuq. Stajna konna dak il-gvern aħna li kif ġara fl-2008 ma tax soljef lill-poplu tiegħu u ħalla lill-poplu jerfa' l-qisu. Minflok aħna ħadna policy decision kompletament fid-direzzjoni l-opposta. Illi il-gvern jerfa il-pis huwa u ma jħallix lill-poplu jerfgħu. Se jekk tgħid il-problema tal-inflazzjoni teżistix, ngħidlek illi teżisti, imma kieku ma ħadniex deċiżjoni strateġiċi biex intaffuha. Il-problema kienet konfermar. Insemmi l-kwistjoni tas-sussidji fil-kontijiet tad-dawl, insemmi l-kwistjoni tas-sussidji fil-kontijiet tal-petrol u tad-diesel għajnuna li tajna fl-importazzjoni tal-qmuħ u tal-ġwies. Għajnuni toħra bħal benefiċċju li introduċejna fil-budget li għadda biex jagħmel tajjeb għall-inflazzjoni, jiġifieri li lim il-mekkaniżmu tradizzjonali tal-kola ma daħħalna mekkaniżmu ieħor li huwa wieħed rikurrenti jiġifieri ħajbqa jitħallas ta' kull sena biex dawk il-persuni l-iktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna jibqgħu jirċievu l-għajnuna li hija meħtieġa. Jiġifieri għamilna ħafna fadal iżjed x'irridu nagħmlu. Nieħu pjaċir ninnota wkoll li nara l-istatistika li turi li l-kwistjoni tal-inflazzjoni u ż-żieda fil-persentaġġ tal-inflazzjoni mal-modija ta' żmien ftit ftit se tkun qiegħda tibda iċċedi, mhux qed nitkellem se tiġri għadha din imma se tkija xi ħaġa li se tkun qed tiġri fix-xhur u fis-snin illi ġejjin, imma hemmhekk imbagħad għandi impenn mal-poplu tagħna li nibqgħu naraw li l-kontijiet tal-enerġija jinżammu stabbli, kontijiet tal-fuels ukoll nibqgħu kemm jista' jkun ngħinu lin-nies tagħna. U nagħmel appell ukoll mill-banda l-oħra l-importaturi illi sa fejn huwa possibbli jaraw ukoll illi ma jkunx hemm xi fenomenu ta' inflazzjoni li jiġi kkaġunat ukoll minn żidiet mill-prezzijiet li ma jkunux ġejjin kkaġunati mill-inflazzjoni importata. Grazzi. Prim Ministru, meta jkun qed jerfa' responsabilità politika għal dan irek it-tafrodi fil-benefiċċju soċjali, x'għandna ma nafux min. Responsabilità politika diġà intrefet lura mhux issa nitkellmu ta' lura fl-2021. Meta kien hemm imqara allegazzjoni jiena tlaft minnu fih ir-riżenja tal-persuna involuta. Kien dak kien nhar ukoll se nitkellmu sentejn ilu issa illi jiena referejt il-każ tramite l-uffiċċju tiegħi lill-korp tal-Pulizija, l-istess għamel id-dipartiment meta kellu każijiet quddiemu jiġifieri bdiet investigazzjoni sħiħa, din mhix investigazzjoni ta' kif ipprova jingħad illi ġiet żvelata. Jew xi fatt li ġie żvelat mit-times of mod tal-ħadd li għadda jew l-ħadd ta' qablu, din hija kwistjoni li dan il-gvern aġixxa dwar qed nitkellmu sentejn ilu imma li feċ l-ewwel każ. L-Anbuta hija ferm igwar. Ġwer Silvio Grixxi irriżenja, imma l-Anbuta hija ferm igwar ħafna iktar nies wara Silvio Grixxi. Il-korp u dik hija l-investigazzjoni li għamel ħolistika l-korp tal-Pulizija illi kull persuna illi setet kienet involuta f'dan il-każ u nagħmel inżomm ftit ta' distinzjoni wkoll bejn min seta' kien vulnerabli u rċiva benefiċċji li teknikament ma kienux dovuti lilhom, dak inpoġġihom f'kategorija. Imbagħad dak il-persuni li potenzjalment setgħu qalgħu minn fuq din l-iskema. U hemmhekk nagħmel distinzjoni li hija waħda netta
u nibkategorizza li dawn iż-żewġ dawn il-persuni f'żewġ kategoriji differenti. Però li huwa żgur huwa li l-Kort tal-Pulizija għamel investigazzjoni li kienet waħda retta u li ħalliet ir-riżultat li kien meħtieġ, l-istess il-Dipartiment, ir-riżultat huwa li kellek numru ta' persuni li tresqu l-qorti u għatem persuni oħrajn illi għadhom qed jiġu investigati. Jiġifieri jekk xi ħadd qiegħed jaħseb li min seta' kien l-artefiċi ta' din l-iskema mhux ser jitressaq, naħseb li hemmhekk qegħdin tippruvaw tagħtu impressjoni dak huma l-artefiċi tas-sistema huwa dak li l-Korp tal-Pulizija se jidentifika bħala min kien responsabbli u eventwalment irresqu l-qorti. Dan numru ta' persuni timplikaw li hemm Kastilja, hemm nies minn Kastilja involuti. Ġi min ħajkun it-tu responsabilità? Domanda sempliċissima tagħmilek. Jien naħseb dik id-domanda kellek tibda billi tagħmilha jekk kienx hemm deputati tal-Partit Nazzjonalista illi jekk kienx hemm jiena insaqsik jekk kienx hemm deputati tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista illi rriferew lil min allega lil rriferew persuni għand min allegatament kien wara din l-iskem, naħseb hija domanda pertinenti li ta' min jagħmilha, inkwantu jikkonċerna Kastilja din hija gidba u ngħid ġa ngħid b'mod ippermettili hija gidba tal-kap tal-Oppożizzjoni. Illi hija gidba, hija gidba, permettili ħan wieġbek, hija gidba, le qed iwieġbek, hija gidba tal-kap tal-Oppożizzjoni illi tant fehem huwa stess waċċetta kemm waqa' fl-irrelevanza illi qiegħed jipprova joħloq spin biex jipprova jinqala permettilha li wieġbek, ma permettilha li wieġbek biex jipprova jinqala mill-rilevanza li daħal fiha. Jien malli sirt naf illi kien hemm każ wieħed suspettuż irriferejtu mill-ewwel il-Korp tal-Pulizija u għid li inti. Kieku Kastilja kif qed jgħid il-Kap tal-Oppożizzjoni hija ippermetti ma tridix iwieġbek, ma tridx tisma' risposta tiegħek. Kieku Kastilja kienet involuta f'din l-iskema. Kienet se tkun Kastilja li tirrefer il-każ lill-Korp tal-Pulizija, ma min b'min irid jipprova jitħaq il-Kap tal-Oppożizzjoni. Jiena qed ngħidlek huwa li Kastilja kienet hi li referiet l-ewwel każ għall-investigazzjoni tal-Pulizija u kienet dik l-investigazzjoni li mbagħad imxiet il-quddiem u identifikat numru ta' irregolaritajiet. Jiena lill-Kap tal-Oppożizzjoni nibatlu messaġġ. Qiegħed nifhem u jiena nista' naċċetta l-allegazzjoni illi għamel fil-konfront tiegħi, jiena ġixxejt ferm differenti minn kif aġixxa u kif aġixxa il-predeċessur tiegħu meta kellu forma ta' regolarità u qudiem jiena aġixxejt mill-ewwel biex niżgura illi l-ġustizzja titwettaq skont il-ħaq u skont is-sewwa. Nifhem ukoll li l-Kap tal-Oppożizzjoni qiegħed jipprova jiġġustifika għal is-sena li għaddiet tilef bl-ikbar marġini, l-ewwel qal li votaw il-mejtin u issa jipprova jallega li kienet xi skema li intużat għax-xiri tal-voti. Jiena suġġeriment nagħmlu. Jieqaf, ippermetti li ftit, jieqaf jipprova jfittex għala u jipprova jiġġustifika għala tilef bl-ikbar marġini fl-istorja, ħares lejn il-mera u hemmhekk isib ir-risposta. L-istess ngħidha dwar din l-allegazzjoni li din kienet xi skema għax-xiri tal-voti, gidba l-darb'oħra għaliex kieku kienet hekk. Ma konċ inkun jien illi xhur qabel l-elezzjoni ġenerali, qed nitkellmu xhur sew qabel l-elezzjoni ġenerali, inkun jien li nirrapporta il-każ lill-Korp tal-Pulizija sabiex jinvestiga bis-sħiħ. Jiġifieri dawn huma allegazzjoni qed nitkellmu jidher u jirriżulta b'mod ċar hawnhekk illi kienet sitwazzjoni ta' allegat u ngħid allegat ħalli ma nippreġudikax id-deċiżjonijiet tal-qorti. Ta' allegata rekit jew skem jew abbuż minn numru ta' persuni għal gwadan privat tagħhom ma jippruvawx idaħlu lill-Partit Laburista, ma jippruvawx ippermettili ħadd musa nħalli u ma nippermetti lil ħadd għamiltu dan sa minn l-2021, musa nippermetti lil ħadd li jipprova għal dak il-gwadan personali huwa x'inhu u x'taq il-flus jew x'taq xi ħaġa oħra jipprova jdaħħal lill-Partit Laburista jew lill-Gvern fl-istorja. Jiena aġixxejt mill-ewwel biex nipproteġi l-integrità tal-Gvern, l-integrità tal-Partit Laburista lura fl-2020 u dak huwa li se nibqa' nagħmel. Totalment iddistanzjajna ruħna minn dan il-każ fis-sens li rrapportajnieh imbagħad ħallejna l-istituzzjonijiet jagħmlu x-xogħol tagħhom kull meta però jiena ma nifhimx kif il-Partit Nazzjonalista kull meta l-istituzzjonijiet jagħmlu x-xogħol tagħhom
imbagħad f'daqqa waħda joħroġ u jwerża u jara kif ħajdawwar il-każ ta' taħt fuq għax litteralment qed jipprova jagħti interpretazzjoni l-Partit Nazzjonalista ta' taħt fuq innerġagħna mill-lek suġġeriment. Saqsil id-deputati tal-Partit Nazzjonalista jekk qatt jirreferew xi persuna jew aktar minn hekk persuni u nenfasizza persuni iktar mill-li persuna lil min allegatament kienet jiffalsifika ċ-ċertifikati. Kienu xumma li referew li l-persuni. Il-Ministru. Għalina li minn barra kien eġġi li il-Ministru tiegħu mandu x'jaqsam f'derek ta' frodi, għal min qed jgħid Michael Falzon minn barra għal Kastilja tirreferi. Assolutament mhux qed jirreferi għal Kastilja. Għaliex Kastilja kienet hi illi referit l-ewwel każ li nġib għall-attenzjoni tagħha, imbagħad segwa dan il-Ministeru għall-Politika Soċjali meta kellu numru ta' każijiet li resu qudiem u dak li qed jgħid Michael Falzon li qed ngħid jien huma l-istess ħaġa. Għaliex dan huwa każ li huwa distanti minn Kastilja, distanti mill-Partit Laburista, milli qed nifhem mhuwiex distanti iżda min-numru ta' deputati tal-Partit Nazzjonali. Mhux qed ngħid, qed ngħidlek minn dak jiena nerġa' nagħmellek din id-domanda. Jiena qed ngħidlek illi Kastilja resqed dan il-każ għall-attenzjoni tal-Korp tal-Pulizija, l-istess għamel il-Ministeru għal-politika soċjali, nerġa' nistiedna qed taħrab li kull darba. Din l-istedina li qed nagħmilek. Saqsi d-deputati tal-Partit Nazzjonalista jekk qatt irreferew persuni għand min allegata. Prim-Ministru b'dawn l-attivitajiet anke li kont preżenti għalih llum kif qed naraw li Malta tibqa' tkun fuq net tal-ugwaljanza għall-persuni LGBTIQ+. B'ħafna ħidma u billi nibqgħu nirreżistu l-status quo. X'qegħdin naraw madwarna sfortunatament qegħdin naraw pajjiżi anke membri tal-Unjoni Ewropea illi għaliex qalu għamilna biżejjed jew għaliex mhumiex verament konvinti mit-tema tal-ugwaljanza u tat-tisħiħ ta' drittijiet ċivili qabdu direzzjoni kemm leġislattivament u anke fil-kultura tagħhom illi jippruvaw jibdew kruċjata kontra il-prinċipju tal-ugwaljanza u dik hija direzzjoni li tal-Armani u definittivament mhijiex it-triq li sejħu pajjiżna mhux biss lokalment iżdanka fil-vuċi tagħna barra mill-pajjiż se nibqgħu naraw illi dak il-pajjiżi li qed imorru f'din id-direzzjoni se nkunu aħna wkoll illi nitkellmu għal m'għandux ikun hekk. Għamilna ħafna mill-2013 il quddiem il-leġislajna fl-2013, fl-2014, fis-16, fl-2017, bqajna ddejjib bil-bidliet ukoll aktar il quddiem fadal x'nagħmlu. Però hija kwestjoni ta' prinċipju. Jew temmen fit-tisħiħ tal-prinċipju tal-libertajiet ċivili tal-ugwaljanza wkoll, jew m'intix konvint u lest biss tittollera. Aħna m'aħniex dak il-partit li nitkellmu dwar tolleranza, imma aħna dak il-partit li nitkellmu dwar tisħiħ sħiħ tal-libertajiet ċivili u tal-prinċipju tal-ugwaljanza, tal-imħabba, tad-dinjità lill-bniedem. U rrid ikollu kkuraġġ biex tressaq dawn il-bidliet, imma kemm nieħu pjaċir meta nara poplu sħiħ illi llum jinsab warajna f'dan ir-riformi li għamilna kemm fuq il-print fil-karta imma wkoll fil-kultura ta' kif inti tgħix dak il-prinċipi. Nhar is-Sibt se tkun ċelebrazzjoni wkoll il-Marċ għandu jkun ċelebrazzjoni ta' dawn il-kisbiet, fadal ħafna x'nagħmlu, però il-ħeġġa u r-rieda u d-determinazzjoni qiegħda hemmhekk biex nibqgħu nagħmlu aktar. Grazzi li tgħid.